waħda mill-affarijiet li dun insistu fuqhom hija l-ewwel nett, u di l-aktar ħaġa importanti li t-taxxi kollha jitħallsu. Allora tissib funding over and above kif se tħallasu. U mhux bil-fors bħala profit making venture. Tifhem? Illi jkollok donazzjonijiet naqbel magħha wkoll sakemm ikunu b'ċerta trasparenza. U sa fejna fien, kemm żgur sakemm kellix naqsam jien, ma kien hemm l-ebda businessman nista' nassigurak illi qatt ġie jgħidilna jew ġie jgħidli jew tagħmel hekk jew titlef il-flus. Ma inti kellek reputazzjoni jew. Għaj, ma s-soqdux nesaġeraw l-affarijiet. Le, minix konvint illi daw l-affarijiet jisiru kem tasbu intom. Kem fil-kas tal-Partit Laburista u kem fil-kas tal-Partit Nazjonalista. Allura. Li jisiru xogultant, nifima, ma dak tasbi li xi regola ġeneralizzata tin il-flus bin u stan irranġalek taħna dik il-liġi għan irranġalek, come on. Imma sa frattant. I mean, tanti jissew dokumentata din il-rubija eżagerata u d-sens ta' ownership tal-big business biex ta' jinnaf avveniment wieħed. Jorgen Fenek dakinhar l-Labor jerbaħ l-elezzjoni iċempel lil-Tewma u jgħidlu nisplodu għatallik għalfej, għax tant ħassu għanna at home, tant ħassu li huwa imuni għal-liġi li ħaseb li seta' jagħmilha. Xi ħaġa tagħtu dik l-idea. Ma sibx li da għanna minn hemm kien. Biex ta' waqt li qed iċċelebra da ordna l-assassini ta' Defne Caruana Galizja, ġifieri xi ħaġa tagħtu x'jifhem li jisma' tanta rubija bej il-partiti u bej il-business class. Ma temminx. U mhux kif qed tajda int imma mhux qabel li le. I mean, li kellu l-aspettattivi r-raġel qed issemmi, int m'għandix dubju jien, ma jfissirx li kien hemm xi ħadd politikament qed jagħtih il-wiċċ fuq ħaġa bħal di ma tarax. Mhux fuq din il-ħaġa. Ma inti issemmi il-ħaġa. Mhux li espliċitament għallus ma mur splodija dik. Le, mhux hekk. Li huwa tant ħassu li għandu l-istituzzjonijiet fil-but. Mela, l-istituzzjoni regolatorja l-MGA ma kuxkiri qiegħed għandna fil-Las Vegas, min jaf x'għamlu Las Vegas. Ma l-assistent kummissarju qiegħed il-Bulgarija indur bil-Rolls Royce. Mhux rappreżentant tal-Partit Laburista, tinsiex. Hija ma huma nies li ġew puntati mill-gvern f'ċerti kariga. Fl-istess ħin da qiegħed għandna fuq il-WhatsApp ma' Keith Kembri jibgħatlu għandna ritratti ta' żejżiet u għandna jgħidlu x'whisky xorob. Fl-istess WhatsApp hemm Joseph Muscat. This was like a huge, in this case, this is just one case of ma nafx kemm hemm iktar biex dasirna nafu. Ma x'għandu x'għasam television tal-qtajt inti. Għax it-television huwa parti minn din il-kultura li inti lilek iddejqek taqrubija żejda. Taqrubija żejda għax inti mhux qed tara li hija parti mill-istess kultura, ma jien qed ngħidlek il-fatt li Silvio De Bono iħossu daqshekk chilex joħroġ fil-pubbliku u jgħid isma' il-da jiena ħallaslu l-pagi da. Jiena daw mhux vera nixtrihom reklami, ta' kulħadd jafa, tant kulħadd jafa li jiena ngħidha fil-pubbliku u l-pulizija qasbis ġew ħabtu lid-dar.